Tkompli toħroġ fid-der il-qasma li hemm fil-Partit Laburista dan hekk kif l-eks mexxej tal-Partit Laburista Alfred Sant jidher li mhux se jċedi għal pressjoni li qed issirlu sabiex jirġi jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li se jsiru f'Ġunju li ġej. F'Marzu tal-2021 Alfred Sant kien iddikjara uffiċjalment li mhux lest li jerġa' jikkontesta għal terminu ieħor tal-Parlament Ewropew fil-waqt li esprima l-preżenza tiegħu fuq il-midja tal-Partit Laburista kienet waħda kważi ineżistenti. Dan hekk kif ta' Roberta Bela ħaf idejhi tmexxija tal-Partit Laburista huwa kien warrab diversi esponenti stabbiliti fl-istess partit fosthom lil Alfred Sant bir-raġuni allegatament tkun li Sant kien parti mill-fazzjoni ta' Joseph Muscat iżda aktar minn hekk għaliex kien sigriet magħruf li kemm il-darba kien hemm disgwid bejnu u bejn il-President Emeritu Georgia Bela missier Roberta Bela. Apparti minn hekk sas-sena li għaddiet Alfred Sant reġa' saħaq li mhux se jkun qed jikkontesta elezzjoni oħra tal-Parlament Ewropew bir-raġuni tiegħu tkun li jixtieq jagħmel spazju għal kandidati ġodda. Waqt intervista oħra Alfred Sant qal li meta tilħaq ċertu età tagħmel sens li titlaq u tagħmel spazju għal xi ħadd ieħor. Għaldaqstant waqt din l-intervista Sant kien mistoqsi jekk ħassux komdu jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fl-2014 minħabba li hu stess kien mexxa l-kampanja tal-Partit Laburista kontra sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. B'Alfred Sant kien wieġeb li assolutament ħassu skomdu. Issa fi stat ta' paniku għaliex ta' Kastilja u dawk fiċ-ċirku ta' Roberta Bela jinsabu mħassbin dwar l-elezzjonijiet li ġejjin, l-istess idejn li huma moħbija wara tmexxija tal-kampanja elettorali fisem il-Partit Laburista qegħdin jagħtu pariri lil Alfred Sant għandhom bżonnu sabiex jinġabru dawk il-voti tal-Laburisti imxebbajn. B'Alfred Sant ma jċedix pulzir għal din il-pressjoni għaliex jaf li matul l-aħħar snin persuni fit tmexxija tal-Partit Laburista ma ddejqu xejn jeskludu nies li skontu kienu kruċjali għal Partit Laburista.